Filwaqt li l-piloti tal-Air Malta għadhom qed jitolbu garanzija għax-xogħol tagħhom, il-Gvern minflok jikkonsulta qed jibqa' stinat fil-pożizzjoni tiegħu. U issa il-Ministru Konrad Mizzi tant webbes rasu illi mara l-estremità li jgħid li ma jistax jagħti garanziji lil ħaddiema. Però ma nistgħux nagħtu employment guarantees jew xi tip ta' guarantees oħrajn. Waqt intervista illi tali l-istazzjon laburista, il-Ministru Mizzi qal li l-bdoti ma jridux jiffirmaw qbil mal-kumpanija minħabba li qed jistennew appoġġ akbar mill-Gvern. Fil-fatt il-bdoti jridu garanziji marbuta mal-ħlas tal-pagi u l-pensjoni tagħhom kemm il-darba l-Air Malta tfalli. Il-membri tal-Alpa huma mħassba b'mod partikolari fuq il-Malta Air li hija sussidjarja ta' Ryanair u kemm din tista' tkun ta' teddida għall-Air Malta. Intant fl-aħħar sigħat siti internazzjonali qed jirrapportaw illi l-bdoti tal-Air Malta qed jibbojkottjaw l-avvenimenti soċjali tal-kumpanija dan bħala sinjal ta' protesta għal mod kif twaqqfu l-azzjonijiet b'mandat kontra l-Alpa illi intlaqa mill-qorti.